Fit-tmiem it-tieni edizzjoni tal-kampanja Saving Our Blue inġabru mal-4 tunnellati u 250 kilo ta' skartu plastik mill-bajjiet u l-ibħra Maltin. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fl-okkażjoni tal-World Clean Up Day fil-Bajja tal-Għadira fejn ġie rikonoxxut l-impenn ta' tfal favur it-tindif tal-ambjent ta' madwarna. Fil-fatt fl-istess konferenza ntqal kif attività ta' tindif f'erba' bajjiet madwar Malta inġabru l fuq minn 150 kilo ta' skart. Dwar dan One News tkellem mal-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia li spjega l-importanza ta' attivitajiet ta' dawn it-tip li jkomplu jpoġġu l-Gvern u l-poplu fuq quddiem fil-ġlieda favur l-ambjent f'pajjiżna. Għal-Gvern qed inkomplu ninvestu l-ikbar ammont bla preċedent fil-pajjiż fil-qasam tal-waste management, iżda hemm bżonn ukoll bidla fil-mentalità. U di ħankomplu naraw anki bil-long term waste management plan li ħankun inħabbar sal-aħħar din is-sena. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici rrimarka l-importanza li nibqgħu nkatru kuxjenza favur l-ambjent għal pitfall u żgħażagħ Maltin u Għawxin sabiex il-ġenerazzjonijiet ta' għada japprezzaw u jieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarhom. Dan huwa eżempju żgħir li juri kemm ix-xogħol edukattiv qed jagħmel differenza. U aħna rridu nkomplu għaddejjin biktar tagħlim u edukazzjoni ambjentali biex inħallu lil dawn l-istess tfal pajjiż u ambjent aħjar milli sibna aħna milli ħallewna missirietna.